L-intervista se tiġi wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. Antonello Bella jisselmilkom u jilqakom għas 36 episodju mis-sensiela l-intervista. Tmim il-ġimgħa li ġej ser jara żewġ derbis fi bliet kapitali tal-Ingilterra u tal-Italja li huma Arsenal Tottenham, logħba li ħadd intlab il-ħadd fil-5:30 u mbagħad fis-6 ġewwa l-Istadju Olimpiku ta' Ruma ser ikollna l-logħba bejn Lazio u Roma. Illum qegħdin taraw miegħi 3 persuni li forsi ma' ħafna minnkom għandhom bżonn ta' ebda introduzzjoni. Dawn huma s-Segretarju Ġenerali tal-Arsenal Supporters Club Malta, Robert Massal, qegħdin taraw ħdejja, taħti qegħdin taraw lill-ġurnalist u preżentatur tal-programm Kick-Off Mark Mizzi, fil-waqt illi fuq in-naħa ta' isfel fuq il-lemin għandna lil Stephen Saliba mill-Lazio Club Malta. Nixtieq li minn issa nilqa' lill-mistiedna li għandi fil-programm tal-lejla u nirringrazzjahom talli jaċċettaw li jattendu għal dan il-programm. Passoltu nfakkarkom li jekk tixtiequ saqsu xi domanda lill-mistiednin li għandna, tgħaddu xi kumment fuq dak li qed jiġi diskuss waqt il-programm. Intom tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fis-sezzjoni li hemm allaċċata max-xandira tal-programm tal-lejla. Ftit tal-ħinilu wkoll intemmew żewġ logħbiet mis-Serje A li fihom rajna lil Napoli jirbħu 4-0 għand Sampdoria u rajna wkoll drota 1-1 bejn Torino u Lazio. Bħalissa wkoll hemm għaddejja il-logħba bejn Roma u Udinese li tinsab fid-drota xejn wara 25 minuta logħba. Għal daqstant għandna din il-klip qasira u mbagħad nistieden Stephen biex għandu 10 minuti 3 biex ukoll jgħidilna tiegħu fuq dina l-logħba. Naraw daqra din il-klip tar-riżultat u mbagħad Stephen ikun jista' jidħol. Stephen, insallimlek l-ewwel nett u grazzi tal-li attendejt għall-programm tal-lejla. Il-kummenti tiegħek fuq din il-logħba jekk jogħġbok. Mela, nirringrazzjak tal-istudentni. Il-logħba spiċċat fidro, kienet logħba ekwilibrata, logħba forsi mhux spettakolari. Iż-żewġ timijiet kellhom ftit okkażjonijiet tagħhom u l-Lazio wara li marru minn taħt f'nofs it-tieni taqsima irnexxielhom tal-inqas isalvaw punt penalty fid-90 minuta mis-soltu Immobile. Il-Lazio ovvjament bdew l-istaġun pjuttost slow, forsi kien mistenni wkoll għaliex bħalma nafu wara numru twal ta' staġuni taħt Simone Inzaghi fejn il-Lazio kien jilgħbu sistema ta' 3-5-2 konsolidata. Issa taħt Maurizio Sarri inbidlet is-sistema għal 4-3-3 u ovvjament il-plejers għadhom qed isibuha diffiċli tattikament biex jaddattaw għal modulo ġdid ta' Sarri. Allura anke kif rajna fil-logħbiet passati, speċjalment mal-Milan, konna qegħdin imbagħtu pjuttost tattikament u konna qed inkunu vulnerabbli. Illum Sarri lab naql iktar tim ekwilibrat, fil-fatt ħalla barra lil Milinkovic-Savic fl-ewwel taqsima u daħal floku midfielling kontesta iktar difensiv u r-riżultati deru għaliex it-Torino minkejja li kienu tajbin fil-ground però ma ħalqux dak il-periklu illi rajna timijiet oħra joħolqu kontra l-Lazio fil-bidu ta' dan l-istaġun. Il-Lazio kellhom ftit okkażjonijiet tagħhom ukoll qabel
ma' Torino fetħu l-iskor, speċjalment kien hemm ċans tajba ta' Pedro li għal ftit ma fetax l-iskor fil-bidu tat-tieni taqsima. Torino f'nofs it-tieni taqsima kienu tajbin ħafna. Dis-sena jidhru tim pjuttost tajjeb, ħadu coach ukoll ta' ċertu esperjenza, jiġifieri Juri huwa coach li wera anke mal-Verona, kemm huwa coach bravu. Fetħu l-iskor permezz ta' Pjazza illi kien għadu dieħel literalment. Kellhom xi okkażjonijiet oħra, imma mbagħad il-Lazio fl-aħħar u offensiva tajba u ingħataw penalty foul fuq Muriqi u Immobile bis-soltu kalma tiegħu ġab id-draw. Kif għadlek naħseb kien draw ġust, iż-żewġ timijiet setgħu rebħu, iż-żewġ timijiet kellhom ftit okkażjonijiet tagħhom. Ma naħseb li punt speċjalment għall-Lazio għalmenu jagħti moral speċjalment għall-logħba jibsa li għandna sa il-ħadd ġej kontra ir-rivali eterni ta' Roma. Fil-fatt naħseb biex naqbel miegħek fuq il-fatt li kien draw ġust tal-inqas kont nippreparaw ukoll il-programm tal-lejla kellu wkoll l-opportunità li nagħti naqra ħarsa wkoll lejn din il-logħba u naqbel perfettament miegħek Stephen mal-draw illi huwa naħseb riżultat ġust. Iva jew le, punt mirbuħ jew tnejn mitlufa? Le, naħseb huwa punt mirbuħ, għax ma nistax ngħid li Lazio kienu superjuri mit-Torino. Ma ninsewx logħba midweek tal-kampjonat dejjem tkun diffiċli għal kull tim, għaliex ovvjament it-timijiet ma jistgħux jilagħbu bi 11 titolari fis-siġi ġifieri xi ftit turnover bil-fors ħajsir miż-żewġ naħat. U anki l-fatt li għandek il-ħsieb tiegħek fuq il-logħba importanti ta' nhar il-ħadd, forsi l-players ma jagħtux il-100% biex forsi jżommu f'xi ftit enerġija għall-logħba li forsi fuq il-karta jekk importanti. Ma nistax ngħid huma żewġ punti mitlufa, naħseb huwa punt mirbuħ anke għal fatt illi literalment ġibna draw fl-injury time, jiġifieri jiena sodisfatt mhux biss għall-punt, imma rajt progress speċjalment tattiku min-naħa tat-tim illi kien inqas vulnerabbli compared mal-logħbiet oħra. Ġifieri importanti li issa Sarri isib sistema tattika li trendi għaliex ovvjament ma tistax tilab open football attakk biss u mbagħad kull azzjoni ta' kontrattak li taqla pratikament taqla gowl. Ġifieri llum konna aktar attenti fil-midfield u fuq wara u naħseb l-ekwilibru tattiku huwa importanti. Ma nistax ingerger onestament illum. Ovvjament għadna lura compared mal-Lazio li konna mdorrin naraw taħt Simone Inzaghi, imma konvint li Sarri bl-esperjenza li għandu jirnexxielu jsib sistema adattata għall-players li hemm. Ovvjament hemm ċertu limitazzjoni fil-rosa, imma dawk huma l-players. Mela, nibdew issa biex nitkellmu naqra fuq il-North London Derby li ser ikollna nhar il-ħadd li ġej. Għaldaqstant issa niftaħ il-mikrofon lil Robert u lil Mark. Mela, Gunners u Spurs ġejjin għal dan id-derby f'direzzjoni opposta f'liema sens. Arsenal rebħu l-aħħar żewġ logħbiet wara li tilfu l-ewwel tlieta, Tottenham tilfu l-aħħar tnej wara li rebħu l-ewwel tlieta. Kif qed taraw iż-żewġ it-tim favorit tagħkom riesaq lejn din il-logħba ferm importanti illi għandna nhar il-ħadd li ġej? Jibda Robert minħabba li l-Arsenal se jkunu hom. Qabel xejn grazzi Antonello tal-istedina li tiddiskuti ma' Mark. Ma' Mark huwa dejjem sabiħ interessanti. U wkoll pjaċir tagħna li ġurnalisti tal-kalibru ta' Mark okkażjonalment jiġu fil-programmi ta' Anadromic Networks għal-issa żgħar bħal huwa l-Kamra Sportiva wkoll daqstant grazzi lilek ukoll Mark. Huwa veru. M'hemm xejn żgħir Antonello, huwa kbir ukoll xogħol li tagħmel xogħol dedikazzjoni kbira u dedikazzjoni tidher u s-serjetà tidher fil-prodott li tagħmel. Jiġifieri
issa jaħluġ żgħir l-Facebook page tiegħek u laqqas il-programm għaliex mhuwiex. Segwit ħafna. Qed napprezza wkoll dal-kummenti. Robert, nitkellmu fuq il-logħba x'naħseb għalija. Ekku, le, ismani, l-Arsenal kollox fuq kollox ma bdejniex tajjeb. Però jekk kien hemm xi ħadd li ħaseb illi tista' ġib il-punti mal-Manchester City, tista' ġib il-punti ma' Chelsea naħseb illi nibdew ngħidu li għandna l-imġienen, għaliex maħniex ta' dak il-kalibru, żgur mhux forsi, u naħseb illi għall-ewwel qegħdna isma' tlifna l-punti ma' Brentford. Meta tara Brentford illum se qegħdin u kemm ġabu punti, ngħid illi ismani. Stajna morna aħjar, però mhumiex timħażin laqqas Brentford, m'hemmx il-mintarni. Issa bdew ġejjin, bdew deħlin ċertu plejers, u forsi bdew ġejjin ir-riżultati. Però għadna lura, jiena xorta waħda nħoss anke wara dal-plejers kollha li ġew, xorta nħoss li hemm xi ħaġa fid-dressing room li ma tiffunzjonax, u nemmen li hemm plejers li iridu jitilqu u jekk mhux se jitilqu xorta se jkollhom il-problemi. Sirx apparentament dik hija il-problema li għandhom l-Arsenal. Plejers bħal? Isman, jissemma ħafna Xhaka, jissemma ħafna Aubameyang, jissemma ħafna Lacazette. Jiena pereżempju ma nasax biex nifhem kif plejer bħal Lacazette meta għandek l-Aubameyang mhux qed jiskorja ballu, iżommu bil-qiegħda. Ma nasax biex nifhemha. Mark, minna ħatijak. Jiena ħadgost ħafna nisma' lil Robert għaliex naħseb laqat il-musmar fuq rasu għadda kumment fuq Arsenal, però jien naħseb li jotta għal Tottenham ukoll meta qal iż-żewġ timijiet mhumiex tal-livell tal-ewwel erba' għaliex l-iktar ħaġa faċli tajt it-tim tiegħi nixtiequ jiġu mal-ewwel erba' però flok min dal-istaġun. United, City, Chelsea, Liverpool, ġifieri jiena wkoll naħseb li Tottenham bħal Arsenal huma tal-livell ta' fil-fatt fejn qegħdin. Jiena dejjem nemmen il-klassifika ma tikdibx. U sissa, għal-menu sissa, huwa il-klassifika ġusta qegħdin fejn ħaqhom ikunu. Jena, Antonello, qed tgħid kif iż-żewġ timiet ħajaslu għal din il-logħba. Jista' jkun li Arsenal għandhom dak il-vantaġġ żgħir mentalment ta' xeħ l-aħħar riżultati kienu pożittivi. Tottenham forsi salvathom xi ftit ir-rebħa tal-bieraħ fil-Lika għall-menu wafqu s-serja negattiva, però jien ħobb impoġġi kollox f'kuntest għaliex. Mark, permetti li sekonda, Tammy Abraham ipoġġi lil Roma fil-vantaġġ wara 35 minuta lob cross fil-baxx Abraham jispara ġewwa minn prattikament ftit metri bot mill-xibka Roma wieħed Udinese xejn Tammy Abraham wara 35 minuta lob. Incidentalment issa ħanajdilek aneddotu żgħir jiena Roma Lazio waħda mill-iktar logħbiet li nħoggos nara għal xi raġuni oħra jikkonfermaw forsi Roberto Stephen ħafna staġuni tkun fl-istess ġurnata ta' Tottenham Arsenal u fl-istess ħin ukoll biex ma tkunx tista' tarahom it-tnejn. Imma insomma, konna qed ngħidu kif ħaslu żewġ timijiet, jiena ħobb impoġġi kollox f'kuntest. Robert qal tajjeb it-telfiet ma' City u Chelsea. Forsi mhux suppost stennew iktar Arsenal fil-fatt tilfuhom il-logħbiet, imma anke Brentford Arsenal waslu għal dik il-logħba prattikament żarmati, ħafna players li ma stgħux ilagħbu eżatt qabel il-partita u anke hemmhekk allura naħseb tpoġġiha f'kuntest dik it-telfa. Tottenham l-istess telfa ma' Crystal Palace 6 players regolari nieqsa waqt il-logħba jweġġi ieħor imbagħad jitkeċċ ieħor. Ġifieri hemmhekk u telfa ma' Chelsea. L-istess ħaġa kif qed ngħidu Arsenal mhumiex ta' dak il-livell. Ir-rebħiet ukoll kienu ftit imqansħa naħseb jien apparti ironikament ma' Manchester City naħseb mir-rebħiet li rebħu fil-kampjonat. L-aktar logħba tajba ta' Tottenham ironikament nerġa' ngħid kienet kontra Manchester City forsi l-aktar tim li ħessenna illi Spurs ibatu. Però Robert qed hemm xi ħaġa nieqsa, jien ukoll ngħid li hemm xi ħaġa nieqsa, naħseb li hemm xi ħaġa nieqsa, ma naħsibx illi wara li taraq Mourinho xi ħaġa nieqsa hija xi tip ta' nkwit fid-dressing room għalkemm dan ma tkunx taf ma tkunx qiegħed magħhom li tara minn barra, però naħseb dak li nara fil-ground xi ħaġa nieqsa hija il-kreattività qed joħolqu ftit wisq chances li Tottenham mhux qed ngħid jiskurjaw xew le kemm jinħolqu ċansijiet. U dik hija problema tara l-logħba ma' Crystal Palace Harry Kane ma jmissx darba l-ballun f'nofs il-ground tal-avversarji. Ġifieri hemmhekk problema ta' kreattività hemm żgur. Soluzzjoni ta' players li jistgħu jinxtraw sa jannar ovvjament ma hemmx u wieħed jittama u hemmhekk qiegħda soluzzjoni li joħroġ il-potenzjal kollu
ta' Ndombele u ta' Gil, ta' jew Hill kif suppost tajda illi xtraw minn Spanja, Brian Hill għadu player sajr, għadu li tidra fil-Premier League, hemm potenzjal. Ndombele li kien record signing kull staġun nistennuh ġej biex ikun il-missing link fil-midfield sissa ma ġiex, il-bieraħ ma' Wolves going forward kienet l-aħjar logħba tiegħu, però mbagħad għamel żewġ żbalji, il-żewġ goals li Wolves bihom ġabidro ġew minn fuq ukoll. Ġifieri żgur li hemm room for improvement hemmhekk jekk dawn it-tnejn jagħtu kollox u jilħu l-potenzjal tagħhom il-kreatività tiġi, però mingħajrhom naħseb li hemm dan in-nuqqas. Domanda li naqra interessanti li nixtieq nerġa' nistaqsi lill-żewġ rappreżentanti tal-Premier League li għandna illejla. Se nsemmilkom żewġ persuni li qegħdin ħafna fl-aħbarijiet u li fil-ferma tiegħi jinsabu ftit taħt pressjoni. Fuqna għandek qegħdin tarawhom ukoll fil-grafika fil-fatt, fuqna għandek il-Mikel Arteta, il-manager ta' Arsenal li għandu bżonn riżultat biex kompli jagħlaq il-kritiċi, in-naħa l-oħra Harry Kane illi għandu bżonn jagħti risposta lil motivazzjonijiet wara kollox għadhom hemmhekk u għadhom għall-kawża ta' Spurs. Minkejja l-fatt li forsi fis-sajf Kane xtaq iħalli l-iskwadra. Min taħsbu li jinsab li żjed taħt pressjoni? Darba ħanibda bik, Mark. Naħseb illi titkellem fuq pressjoni fuq Kane ma naħsibx li qiegħed taħt pressjoni fis-sens li forsi mentalment għadu mhux 100% fejn suppost ikun jista' jkun, però pressjoni fuq onestament ma naħsibx, naħseb li huwa plejer professjonali dil-biċċa xogħol li kien hemm fis-sajf li ħanajdu kollox, jiġifieri ħadd ma jaf eżatt kienet għaliex qatt ma kien hemm aħbar ċara ta' klabb għamel offerta Tottenham irrifjutawha jew Kane qal jien irid nitlaq boċċar. Isu kien hemm xi ħaġa u ħadd ma jaf x'inhi. Naħseb rajna differenza minn qabel taħt Paratici u Spirito Santo da dettalji mhumiex joħorġu tara press conferences kien hemm ġurnalist Ingliż li jagħmel joħroġ l-intervista kelma b'kelma għalissa għandha ħafna inqas xogħol għax f'kull press conference il-word count ikun ħafna inqas milli kien taħt Mourinho. Ħadd ma jaf eżatt kien hemm xi ħaġa żgur għax hija ovvja. Però naħsibx li hija pressjoni, naħseb hija aktar sakemm isib ruħu tajjeb mentalment u anke fiżikament ejja ma ninsewx, jiġifieri kien huwa wieħed mill-inqas players illi trenjaw u preparati ta' Tottenham. Fil-fatt qal l-coach ukoll qal aħna għandna min nitrenja 60 session u min nitrenja 12 session. Jiġifieri hemmhekk hemm żbilanċ qawwi. Il-bieraħ again jekk il-bieraħ hija xi ħaġa to go by biex tuża bħal eżempju, naħseb l-ewwel darba dan l-istaġun rajt lil Harry Kane il-body language tiegħu ġej lejn in-normal dik il-lob b'ċertu ma rridx ngħid rilassat imma mhux dik li qed iġor peace fuqu kif proprju semmajt int il-bieraħ qisu wieħed jittama li biżmien jibqa' ġej, però ma niddeskrivix pressjoni, niddeskrivi iktar żmien sakemm joqgħod kemm mentalment u kemm nerġa' ngħid fiżikament minħabba nuqqas ta' taħriġ li kellu qabel dan l-istaġun. Semmejt żewġ ħanejdu hekk new entries għal Tottenham, Fabio Paratici u Nuno Spirito Santo. Taħseb li l-esperjenza speċjalment ta' Paratici tista' anke twassal lil Tottenham biex fil-futur jiġġieldu għall-onuri? Jiena qed nieħu gost li saqsejt dil-mistoqsija ħanajdlek Antonello jiġġieldu għall-onuri jew le kif jista' jgħid żgur Robert ukoll hija kemm ton fuq flus. Jiġifieri dan illum trid żewġ top players f'kull pożizzjoni, jekk m'għandekx dawk diffiċli tiġġieled għall-onuri l-kbar ħanajdu hekk. Però li jkunu aħjar, jkunu aktar kompetittivi, jiena apparti li Paratici ovvjament hemm dik l-esperjenza ġej mill-iskola tal-futbol Taljan għandu kuntatti mad-dinja kollha. Żgur huwa vantaġġ. Però vantaġġ ikbar minn l-isem ta' Paratici u għal-fatt li donnu fl-aħħar din il-Levy, il-chairman ta' Tottenham, qed iħalli l-football decisions fidejn a football person. Jiena Levy jikkritikaw ħafna x'ma jonfoqx għax ħaġa oħra jiena dil-kritika ma nagħmililux min jmur jara l-ground illum jew training grounds il-ġodda li hemm. Nefa players, nefa meta tiġib top coach, Mourinho top coach, okay, ma ħadmitx, però huma ra top issa imbagħad taħdim xew lej argument ieħor. L-investiment ma ħarġ saħħ barra mill-frix, però l-investiment dejjem kien hemmhekk. Forsi ma kienx jieħu deċiżjoni twist u flok a football person. Jiena nittama li Paratici dan jinbidel. Espirito Santo ma rridx indawmek ħafna biex nagħti ċans. Espirito Santo jekk nitkellem issa bil-kappell ta' supporter, I was a bit underwhelmed meta tisma' ħafna ismijiet imbagħad ġidan, però mbagħad wieħed irid jiftakar ukoll li meta Pochettino ġie ma' Tottenham
ma kien ħadd il-kelma ġibek, però ma kien rebaħ xejn, kien ma tim ta' nofs il-klassifika, ġie ma' Tottenham u llum is-sapport eskla ta' Tottenham irridu jiġi lura. Jiġifieri Espirito Santo. L-istess kien ma' Wolves issa għamel tarġa' l fuq, nisperaw, u intuħ iċ-ċans u naraw fejn naslu minni. Robert, taħseb min taħseb li l taħt pressjoni? Biex nerġu marru għad-domanda. Għanda għalek id-domanda. Et ikun hemm ħafna min għadu mhux konvint għal kollox li Arteta huwa the right man għal Arsenal. Mela, taħseb illi Arteta huwa l-bniedem ideali biex Arsenal jikomplu mixin il-qoddim u jekk le għaliex u kemm taħseb illi rebħal ħadd tista' taffi xi ftit mill-pressjoni li l-manager Spanjol għandu bħalissa. Isma' jiena nemmen illi l-ikbar żball li għamel Arsene Wenger kien li għamilna minn aħna l-lux. Biex timla iż-żarbun li ħalla wara Wenger kienet diġà diffiċli ħafna. Però jiena mbagħad mill-banda l-oħra nemmen ukoll li klabb bħal Arsenal ma tistax iġġib bniedem biex jitrenja u jsir manager. Inti trid iġġib manager lest. U jiena nemmen li l-Arsenal għadlu fid-deċiżjoni ta' Emery iktar u iktar jekk naraw ir-riżultati li ġab Emery llum ma' Villarreal u ngħid li kienet deċiżjoni maġla u ma tawx ċans li jaħdem lill-Emery. Kemm taħt pressjoni Arteta llum, jien hekk inżomm f'moħħi illi dan għadu kemm nefaq 150 miljun biex tara 5 players u issa tiġi biex tneħħih ma tagħmilx sens. Għax hekk iġġib il-min iġġib jien naf issemma kontest semma ħafna players u managers. Imma issa jekk dan nefaq infaqt 150 miljun inti. Se ġġib manager ieħor jgħidlek isma' dal-players ma jiffrittjawx fil-pjanijiet tiegħi tkun irmejthom. U punt ieħor li xtaqt insemmi naqbel 100% ma' Mark. Bħalissa għaddejja kampanja mis-supporters tal-Arsenal, Kroenke, Żawt u ħafna minn dawn l-affarijiet. Ismani, jiena orrajt, forsi l-Arsenal huwa tim konservazzjonist li qatt ma qabel magħha takeover tal-Amerikani, però ismani li Kroenke ma investix li ma jmurx jara l-Arsenal huwa fatt. Però li ma investix fil-tim ma nistax ngħidha. Dan niftakru żewġ staġuni ilu meta rridu lil Pepe 78 million 78. Ekku. ħadmitxew le, però l-investiment. Nefaqhom. Din is-sena l-istess. Rridu difensur, rridu l-Ben White, 50 miljun. Fuq Ben White se nitkellmu fit-tieni parti tal-programm, Robert. Jekk ma jimpurtax. Ismani, jiġifieri l-owner investa, nefaq. Issa ħadmitx is-sistema ma ħadmitx. Ismani, fil-aħħar mill-aħħar, fil-ground il-player jilab. Ekku. U b'dan il-ħsieb ta' Robert immorru għal waqfa qasira ta' riklami jibqgħu magħna għaliex id-dibattitu ser ikompli propju wara dawn. Make-up u aċċessorji. Żuru l-paġna tal-Elise Health and Beauty fuq Facebook għal iżjed informazzjoni.
Merħba lura t-tini parti tal-programm l-intervista, l-programm ta' diskussjoni sportiva imtella mill-Kamra Sportiva fejn l-lum qegħdin nitkellmu fuq il-lobit Arsenal Tottenham mill-Premier League Ingliż u Lazio Roma mis-serja Taljana flimkien mal-mistednin li għandna llejla li huma Robert Massa, segretarju tal-Arsenal Supporters Club Malta, il-ġurnalistu preżentatur tal-programm Kickoff Mark Mizzi u l-membru tal-Lazio Supporters Club Malta Stephen Saliba. Sadan it-tant ukoll għandna ir-riżultat mill-tmiem l-ewwel taqsima Roma 1 Udinese xejn fil-Istadju Olimpiku li jista' qegħdin taraw fl-isfond wara li fl-ewwel parti tal-programm rajna l-Emirates Stadium dan biex ukoll nipruvaw nżommu naqata park kondiċo bejn iż-żewġ grounds fihom ser jintlabu l-lobiet li qed niddiskutu appuntu illum. Infakkarkom ukoll jekk għandkom xi domandi tistgħu tagħmlu dan billi tħallu l-kummenti tagħkom fuq il-sezzjoni li għandna hawnhekk tal-allaċċata max-xandira illi minna qegħdin inxandru dan il-programm. Jekk għandkom forsi xi domanda għal Robert, Mark jew Stephen illi tridu issaqsu. Lura għad-derbi ta' Ruma, Stephen, u din id-darba ser nitkellmu fuq żewġ karattri illi nistgħu ngħidu hekk. U żewġ karattri esperti qegħdin taru l-grafika wkoll tattikament bravi u sa ċertu punt anki rivali. Qed nitkellem fuq iż-żewġ coaches Maurizio Sarri, il-coach ta' Lazio, għalkemm jidher li se jkun sospiż għall-logħba ta' nhar il-ħadd, u Jose Mourinho, il-coach ta' Roma. Kemm taħseb Stephen li dawn il-karatteri kemm xejn kontroversjali jistgħu jgħinu biex dan id-derbi jkun iżjed impikat milli diġà u nafu kemm id-derbi ta' Ruma huwa ħafna fost il-partitari. L-ewwel nett li Sarri l-iskwalifika ta' żewġ lobiet ħajkun skont ġifieri lestihom illum u nhar il-ħadd għandu jkun normalment postu fuq il-pankina. Tant l-aħjar mela. Ekku. Ovvjament huma żewġ karattri li jkomplu isebħu sa ċertu punt id-derbi u jispajsjaw ukoll ir-rivalità. Forsi peress li kien hemm dawn il-logħbiet tal-midweek il-qija tad-derbi għadha ma qabdietx, ma ċert li mill-lejla jew minn għada filgħodu nibdew nisimgħu aktar kummenti pikkanti fuq iż-żewġ naħat. Soltu Mourinho huwa aktar provokatur u bniedem ukoll li juża il-lingwaġġ tiegħu b'mod biex jipprovoka jew inkella b'mod biex inaqqas il-pressure minn fuq u jitfaħħa fuq l-avversarju. Maurizio Sarri forsi mhuwiex provokatur imma huwa bniedem li mbagħad malaj jirreaġixxi u kelma jgħidha wkoll. Però ovvjament apparti il-karattri tagħhom ħatkun interessanti ħafna l-isfida fuq sfond tattiku. Huma żewġ coaches li ovvjament għadhom jibdew, għadhom qed isibu is-sistema ideali għal players li għandhom. Mourinho forsi huwa coach iktar pragmatiku illi m'għandux fissazzjoni fuq xi sistema partikolari imma kapaċi jadatta ruħu iktar għal players li jkun hemm u anki għas-sitwazzjoni tal-logħba kif tkun, jiġifieri kemm il-darba rajnieh illi jadatta jew biddel l-iskemi anki skont ir-riżultat. Maurizio Sarri forsi huwa naqra iktar integralista u jippreferixxi l-futbol offensiv. Il-famuż sarrizmo jew sarribol kif kienu jgħidulu l-Ingliżi. Ekku. Però ovvjament għalkemm bħala partitari lazzjali nittamaw illi xi darba tikonna l-opportunità li napprezzaw is-sarriżmu bħalma konna nammiraw lin-Napoli fi żmien Sarri. Kif għadlek diġà qabel għadna lura ħafna u bħalissa aktar mill-ispettaklu iktar importanti illi naraw sistema tattika ekwilibrata u tal-inqas li jiġu ir-riżultati għaliex ovvjament mingħajr ir-riżultati jonqos l-entużjażmu
u l-pressure fuq il-coach tikber. Ovvjament, minkejja li inti tkun tippredirigi ċertu sistema tal-lob, irid ikollok il-players adattati għal dik is-sistema, sarri wiret tim illi kien pratikament adattat, kien tim propju mibni għas-sistema li kien ħobb jilbija Simone Inzaghi, il-352. Allura ovvjament hija ħafna iktarib salih sakemm jirnexxielu jdaħħal il-mentalità tiegħu għal players assistenti li hemm. Jiġifieri ma nistgħux ngħidu li nxtraw ħafna players għas-sistema ta' Sarri, ħlief Hizaj li ġi free transfer mingħand in-Napoli u Pedro li ironikament Mourinho lanqas biss inkludih fil-proġett tattiku tiegħu. Nistgħu ngħidu kienu żewġ akkwisti xorta tajbina għal Lazio, speċjalment Pedro li qed jilgħab tajjeb ħafna. U nittamaw li anki jkun protagonist fid-derbi, kif ngħidu aħna bid-dente avvelenato li ma tawh bissi u ħelsu minnu, imma l-Lazio laqgħu bidejhom miftuħa u qed jiswina ħafna xi huwa plejer apparti tattikament u teknikament bravu u plejer ta' esperjenza kbira u ġifieri diktejn ħafna. Fil-fatt, int semmejt l-argument ta' pressjoni, jiena ser ngħidlek illi Lazio fallew ftit tal-punti u irridu jqogħdu attenti għaliex diġà għandek isu 3-4 timijiet li qegħdin jaħarbu fuq quddiem fosthom it-tnejn ta' Milan u n-Napli. Min-naħa l-oħra vera li Juventus bdew ħażin. Imma naħseb illi hemm ser ikunu għal dik il-battalja raba post u hemm timijiet ukoll fl-Ewro li qed jimmiraw għal post fl-Ewropa din is-sena. Pereżempju tim li qed nara qed jilgħab tajjeb ħafna mal-Fiorentina li qed nara li jista' jittiegħu wkoll din is-sena, ma nistgħux ninsew l-Atalanta. Fiorentina anki t-Torino jidher li huwa tim illi għandhom coach bravu. Ovvjament teħel il-Fiorentina parti li għandhom players teknikament validi ħafna. Għandhom coach emerġenti, ġifieri Italjano, huwa meqjus bħala wieħed mill-aħjar coaches żgħażagħ promettenti u x-xogħol tiegħu ġa qed jidher ġifieri kemm il-Fiorentina huwa tim li jilgħab futbol pożittiv, futbol tajjeb u mhux se ngħid li huwa tim li jista' jidħol mal-ewwel erba' tal-Fiorentina, però jista' jiċċallenġi għal dak iż-żewġ postijiet tlieta tal-Europa League jew il-Conference League. Fejn jidħol iċ-Champions League, nemmen li ż-żewġ timijiet ta' Milan u n-Napoli bħalissa jidhru għandhom dik xi ħaġa iktar mill-oħrajn għalissa. Il-Juventus ma tista' tagħhom qatt barra għaliex ċerti li l-Juventus għad għandhom iċ-ċans biex jagħmlu l-comeback tagħhom u Allegri huwa coach ukoll li dejjem jirnexxielu mbagħad joħroġ l-aħjar mit-timijiet tiegħu. L-Atalanta ma tista' tarmihom qatt. U ovvjament Lazio u Roma huwa timijiet li bidlu l-coach u għadhom qed jippruvaw isibu saqajhom. Imma ħatkun ġdida nemmen jiena sal-aħħar ta' ġifieri speċjalment għal min ħajidħol ir-raba post ħatkun ġdida bħalma ġara s-sena l-oħra sal-aħħar ġurnata. Mark, ma nafx hekk tixtieqx forsi tgħaddi xi rimarki rigward id-derbi ta' Ruma ta' nhar il-Ħadd, forsi int li qed tara ħanejdu hekk issegwi minn barra forsi tixtieq iżid xi ħaġa jew tirribatti xi kumment li qed jgħid Stephen. Dan mhux iktar mill-nirribatti, dan id-darbi dejjem insegwi, mhux biex ma naqbilx ma' Stephen, jekk hemm għandi soft spot l-Italja. Hija lejn ir-Roma. Skużani Stephen, imma. Għandek kol dritt. Le. Però xorta nista' nara darbi b'mod forsi iktar distakka xorta waħda li ir-Roma mhux it-tim ta' però jidher li s'issa ngħidu hekk sakemm ma jibdix l-alarm bells Mourinho qisu
il-sistema ta' Mourinho ma' Roma sissa qed taħdem. Jiena Roma narhom iż-żewġ klabs ta' Roma anke Lazio, jiġifieri narhom pjazzett diffiċli ħafna, aktar diffiċli minn kull belt oħra fl-Ewropa x'imbagħad tmur South America pjazzett diffiċli wkoll. Però huma hija xi ħaġa speċjali. Tinsonni li jkun hemm għandek radji dedikati għal futbol biss il-ġurnata kollha, gazzetti, programmi fuq televiżjoni reġjonali. It's too much. Fanatizmu. Ekku, allura hemmhekk il-pressjoni jiena Robert jara Mar jara Tottenham Arsenal ukoll, Tottenham Arsenal rivalità tnejn North London u hekk, però tgħaddi ġurnata u probabbli sa jumejn wara jkun ġara x'ikun ġara. Mhux ikun intesa, ma tensor tkun spiċċat Roma Lazio hija xi ħaġa. U għalhekk forsi ekku, sena sħiħa u forsi żewġ estremi kultant fil-ħsieb tiegħi ġeni ngħid Mourinho ma jistax jisadda hemmhekk u kultant ngħid ismu forsi din hija l-pjazza ta' Mourinho għax Mourinho il-karattru tiegħu nafuh u dan il-xenarju jieklu bħal ħobs. Kif kont qed inti qatt għamilt punt importanti ħafna wkoll forsi Sarri wieħed irid ċans biex iddaħħal il-mentalità tiegħu. Roma ishom qabdu mexin jiena kont ukoll bħalma semmejta għal Tottenham ukoll kont ftit underwhelmed insom dejjem ineħħu ħafna players u ma jiġibux dawk il-players li taħseb li huma daqshekk tajbin, imma mbagħad minn dawk li jġibu għalkemm ma jkollhomx isem donnhom jibdew jagħtu il-frott u s'issa jidher li qed jagħmlu hekk. Naħseb id-differenza bejniethom hi mhux bħala kwalità ta' tim imma forsi ma' Roma il-coach qisu qabad iktar malajr s'issa almenu Lazio tifhimha is-sistema ta' Sarri trid iktar żmien biex iddaħħalha wara żmien twil taħt coach li jilgħab mod differenti. Ekku, dak huwa l-fatt. Mourinho naraħ coach li jaddatta ruħu aktar malajr għal players li jkollu. Sarri huwa coach illi għandu sistema tiegħu u l-players li jaddattaw. U inti trid tadattalija u naraħ jien minn barra ġifieri tagħlimni anke jekk il-players tiegħu ma jkunux adattati għal dik is-sistema xorta jibqa' jinsisti b'dik is-sistema. U ma jkunx kapaċi jċedi dik il-biċċa biex jiltaqgħu fin-nofs ħanajdek. Ekku, ħafna drabi nittamaw illi kif semmejt l-ewwel illi għalmenu fil-każ tal-Lazio illi żgur m'għandux il-plejers kollha adattati għas-sistema tiegħu, però qed jagħmel sforz biex ċertu plejers jaddattaw u wkoll forsi jagħmel pass lura u ma jkunx daqshekk offensiv. Jiġifieri illum rajnija illi flok lab midfielder ċentrali wieħed lab bit-tnejn f'daqqa li huma aktar difensivisti milli offensivi. U sewwa jiġifieri tal-inqas il-Lazio ma riskjawx. Ekku. Mela, ħalli nitkellmu naqra ma' Robert għax s'issa ħallejtu kwit josserva imma ser immur fuq argumenti li diġà. Inti qed timxi skont il-klassifika il-ħin. Nippruvaw nagħtu naqra ħin il kulħadd b'mod fejn possibbli huwa fermark ukoll. Biss Pjaċir nisma' jiena wkoll. Eżattament. Robert, ser inkellmek darba inti diġà qajjimt punt fl-ewwel parti tal-programm u issa forsi nistgħu nitlu naqra f'dettall fuq trasferimenti li fil-femma tiegħi għandi naqra domandi fuq u qegħdin taraw il-grafika il-famuż Ben White illi Arsenal nefqu 58 miljun euro għalih fis-sajf. Ma taħsibx illi Brighton talbunkom ħafna lih u kemm taħseb li din is-somma se nerġgħu morru lura t-tema tal-pressjoni ser tpoġġi iżjed pressjoni fuq il-plejer biex fil-ground ikun jista' jiġġustifika b'wirjiet importanti u deċiżivi li jistgħu jgħinu lill-Arsenal li javvanzaw ukoll kemm jistgħu fil-klassifika u fit-tazzi domestiċi u mhux. Li Ben White sewa ħafna huwa fatt u jien niftakar li darba minnhom kont qiegħed l-Emirates u attendejt għall-konferenza ta' Wenger niftakar u kienu saqsewh għalfejn dejjem jixtri plejers mhux Ingliżi, dejjem plejers barranin.
U r-risposta kienet li meta imorru għalihom l-Arsenal, il-prezz jirdoppja u jittrippja. Allura, bl-istess flus tiġġib żewġ plejers barranin. U nemmen li huwa fatt. Issa, kemm teffettwa l-price tag, teffettwa ħafna. Jiena l-Arsenal għandhom il-plejer li xtraħ 78 miljun. U so far, għax traħ 78 miljun, ma jider li tagħna xejn. Mhux plejer ħażin, plejer tajjeb, plejer li għandu l-ballun saħħ, però il-price ta' kemm tibqa' jekk jagħmel żball Ben White tgħid isma' infaq 50 miljun biex jagħmel dan l-iżball, ara li kelli jagħmlu plejer li inti forsi xtrajtu 20 miljun. U iwa jista' jew tifel prodott tal-klabb. Eżattu, isma' il-teffettu dejjem hu barra minn hekk isma' jiena Ben White il-vantaġġ issa li huwa plejer li diġà għandu l-esperjenza fil-Premier League. Meta inti ġib plejer barrani, għandek l-ewwel sena minn se tieħu ġej minnu. Fil-fatt Pepe s-sena l-oħra li bdejna naraw xi ħaġa minnu, sena ta' qabel. Barra li meta jkollok price tags għoljin, il-konsegwenza ta' Pepe kienet li wieħed mid-diretturi kellu jitlaq. Għaliex skoprew li tħallsu flus żejda iktar milli suppost biex jinxtara. Ġifieri dan ukollu lok tal-aġenti u l-bella kumpanija wkoll daw il-prezzijiet ta' ġifieri. Għax m'hemm ebda plejer li jiswa 50 miljun u 60 miljun u 100 miljun u ejja. Aġenti li sfortunatament irrovinaw il-logħba tal-futbol. Ekku. Però Antonello, għandek punt u naqblu. Però dik li frażi biss waħda mhux biżejjed, hemm klabs lesti jħallsuhom. Sakemm hemm klabs lesti jħallsuhom. Paris Saint-Germain qed jiġu frasi. Jiġifieri sakemm ma jkunx hemm regolamenti fair, inti ma tmux tagħmel financial fair play, jiena dinna soġġett li nitbaqbaq għax sakemm qed tagħmel regolamenti tal-financial fair play b'konsultazzjoni mal-akbar clubs. Kif jista' jkollok regolamenti tal-financial fair play tajbin? Kif jista' xaw il-COVID flok nipprova nissalvagwardja l kulħadd li nillaxka il-regolamenti tal-financial fair play. Meta tillaxka il-regolamenti tal-financial fair play, jiġifieri l-owner jista' joħroġ iktar flus diretti għall-klabb. Imma dak il-klabb senjur jista' jagħmilhom, ma jistgħux jagħmilhom Burnley jew Southend jew Ascoli jew ma nafx min. Jiġifieri xorta qed tagħti nerġa' nirrilaxxa. U mhux hekk. Jiġifieri dawn l-affarijiet dejjem hemm mod kif iddur magħhom u jiena qatt ma nista' naċċetta u ħa nieqafx ma rridx niddevja mis-suġġett li għandek jiena qatt Antonello per prinċipju qatt ma nista' naċċetta illi jkollok klabb u minnu ma jieħu għalek ħadd nisħadu supporters ta' dawn li owned minn pajjiż. Kif tista' tikkompeti int ma' klabb owned mill-Qatar, ma' klabb owned mill-Emirati, daqt titkellmu fuq pajjiż laqqas u Ewropew li huwa l-owner ta' klabb, pajjiż, gvern, stat. Jiena għalija dik tmur kontra kull prinċipju tal-isport u qatt ma nista' nasal biex naċċetta. Laqqas jekk ikun hemm biex inkun ċar owners hekk ma' Tottenham biex qed ngħidha llum vot pubbliku kieku waqqas naċċetta ma tinżillix kontra kull prinċipju għalija. Jiena fil-fatt fil-ferma tiegħi nħoss li il-financial fair play fallit. Fallit bil-kbiru. Dejjem mod kif iddur magħha, imbagħad tinħaraq illi naħseb li fil-fatt imbagħad irranġaw għaliex kien hemm transfers, imbagħad minn daqshekk affarijiet li naraw kulħadd jaraw. L-eżempju għal Paris Saint-Germain li jeħlu Milan jew jeħlu Spezia wkoll kienu jwafqu minn żewġ transfer windows Spezia qed ngħidu jiġifieri imbagħad il-klabs il-barra. Jew xi klabb bħal Chievo Verona li għal 3 miljuni dejn spiċċaw ma' dilettanti. Derby County li dil-ġimgħa daħlu fl-amministrazzjoni wkoll li jaħassa xi ukoll. Klabb storiku. Fl-Ingilterra. Jiġifieri, Mark, min-naħa tiegħek xi ħaġa li wkoll missejna fil-bidu fl-ewwel parti tal-programm imissa forsi nixtieqek tidħol naqra fi-żjed dettall. Il-President ta'kom Daniel Levy illi huwa jidher li
Ftit dana bażikament huwa argument li għajjemna jien u t-tim tiegħi li minn hawnhekk nixtieq nirringrazzja tas-sem illi ikollu biex minn wara l-kwinti jgħini biex intella dan il-programm qed nirreferi għal Mark Schembri l-assistent tal-produzzjoni kif ukoll għal Dejzil Tabona u Klomar Brinkat illi wkoll jagħtu l-kontribut tagħhom biex ukoll nippjanaw id-domandi ta' dal-programm u hawnhekk ukoll nixtieq insellmilhom. Kemm taħseb illi Daniel Levy huwa kemm xejn eżiġenti il-mod kif imexxi l-klabb u forsi din hija raġuni għalfejn ftit huma l-coaches li qed jaċċettaw li jiġu magħkom. Fil-fatt ma ninsewx li Espirito Santo ġie wara li miljun coach għalilkom le. Però naqbel u ma naqbilx Antonello mhux biex ma nkunx bl-opinjon lissa. Però din tal-miljun coach ġifieri l-uniku fatti li hemm żgur fatt li tkellmu ma' Conte u ma' Fonseca ta' Roma. Dawk huma fatti jammettuhom it-tnejn kemm Tottenham u kemm il-coaches, l-oħrajn ħadd ma jaf kemm vera tkellmu ma' coaches jew le. Issa titkellem imbagħad hemm mod kif titkellem ma' coach, hemm mod li wasalt biex tifirma l-kuntratt u hemm mod you sound him out kieku jkunx interessat. Jiġifieri din tal-miljun coach til-gazzetti naf Brendan Rodgers, Ten Hag, Alla jaf minn li ħerġi jiġi Pochettino lura. Aħna nafux vera kien hemm offerta, nafux vera rrifjutawhom. Ma nafx jiena Conte nifhem għalfejn ma ġiex, Conte id-demands tiegħu qatt ma jistgħu jaqblu mas-sistema li fiha ħaddem il-klabb li kif qatt qabel qatt ma joħroġ saqajh barra mill-frix u jekk trid nitkellem again nilbest kappella ftit sekondi bħala supporter jiena ngħid imnalla ma ġiex għaliex veru forsi rebħek tazza però mbagħad il-qasma li jġib u inti taf, jiġifieri il-qasma li jġib u l-inkwit li ħalli wara huma insomma dej ma tatna ma kienx ħajn nixxielu jagħmlu żgur u għalhekk iżwieġ qatt ma seta' Jien ma kontx nimmaġina li nara l-Conte ma' Tottenham bir-rispett kollu. Il-karattru l-eżiġenzi ta' Conte narhom iżda adattati għal Paris Saint-Germain jiena pereżempju illi fil-fema tiegħi minix qed nemmen li Pochettino ser jagħmel żmien twil hemmhekk. Pochettino test kien ma' żewġ ma' mid-table team u ma' team naqra iktar fuq minn mid-table tgħid li okej waslu final ta' Champions League, però ifhimni xorta ma kienx ma Tottenham ma kienx ma' team l-istil li għandu ma' Paris Saint-Germain. Ġifieri dak test ieħor għalih. Imma il-coach li ieħor li semma kien mhux li semma li żgur tkellmu miegħu kien Fonseca li hu stess jgħid illi kollox kien lest però mbagħad qisu paratiġi ma qabilx mas-sistema ta' paratiġi ġifieri again mhux Daniel Levy. Imma ħsibx li Levy jagħmlilhom xi kundizzjoni tirbaħ jew ma tix tirbaħ jaf xi skwadra għandu jaf il-kompetizzjoni x'inhi. Imma mbagħad jekk tgħidli ejja nassumu għax dana tassumi l-pressure li jagħmel isma' trid tagħmel minn kollox biex tidħol fiċ-Champions League. Ġifieri qed tgħid li hemm coach li jgħid li hu tajjeb u jiddejjaq mill-pressjoni li l-President tal-klabb jipprova jġalu jagħmel pressjoni fuq biex jiġi mal-ewwel erba' jiena coach allura ma rridux coach bħal dak li dik il-pressjoni. Jekk tgħid li hemm coaches illi imdorrijin jaħdmu kull plejer li jridu jġibuh u jafu li ma Levy dan qatt ma se joħroġ saqajh barra mill-frix u dejjem ħajkun hemm ċertu budgets hemmhekk jista' jkun. Però pressjoni biex tirbaħ ċertu affarijiet jiena kieġi coach tgħidlu isma' tittiġi mal-ewwel tittamel minn kollox biex tiġi mal-ewwel erba' u jibża minn dik li pressjoni allura mhux coach tal-livell la ta' Tottenham la ta' Arsenal u ta' ħadd. Stands to reason, I mean, tista' ġib coach se tħallsu dawk il-flus. U ma teqnis ma kollox fuq kollox inti. Mhux hekk. Il-lenti dan fuq qed iħallas, għax jiġifieri inħallas u ma ttilix dak li rejt tajba di. Naħseb li l-ebda klabb minn ta' fuq li ġib coach jitfgħu hemm jgħidlu għamel li trid niġu fejn niġu. Le, ovvjament kull klabb ikollu targets tiegħu. Mela, niġu għal rokna li fija wkoll nagħti spazju lil panel biex jituna ftit aħbarijiet fuq il-klabs rispettivi tagħhom. Għalissa din il-parti se naqsama fit-tnejn kif qegħdin taraw. Robert u Stephen nixtiequlkom li għall-ewwel tkunu intom li ttuna l-aħħar aħbarijiet mill-Arsenal Supporters Club Malta u mill-Lazio Club Malta forsi xi attivitajiet qed tagħmlu kif qegħdin tippruvaw toħorġu mill-vari lockdowns li kellna. Nixtieq nisimgħu naqra minn għandkom. Għalissa Robert u Stephen.
Fidejkom. Nibda jien? Ibdiet. Nibda Sejf. Le, ifimni, aħna ma ċanna il-premises ta' ħona kena fil-passat, pero għedin nintaqaw every now and then naraw il-lobiet fil-fat għan nintaqaw nar il-ħad biex naraw il-derbi fl-imkien, ħankunu ġewa il-kazin tal-banda tas-Sagra Familja ġewa l-Kalkara u naraw il-derbi fl-imkien, ħan iġbru l-flus ukoll għal dar Bjorn, għaliex Bjorn huwa wkoll supporter lazzjali u kien ġi anki d-darba jara d-derbi magħna u ħajinserta wkoll il-ġurnata fejn ħajkun qed jinġabru l-flus għal dar Bjorn iġġida l-ħajibni u waqt inklu hemmhekk ħaniġbru l-flus għalih ukoll. Attivitajiet oħra li nagħmlu issa li l-COVID-15 qiegħda tmajna jew minn hekk tidher. Namlu attività soċjali nintaqgħu niklu x'imkien matul il-ġimgħa u niddiskutu. Sadattant, però ovvjament fuq social media dejjem għaddejn, Facebook page tagħna, chat soħra, jiġifieri bħalissa anki chats ta' u diskussjonijiet jaħarqu ta' wara l-logħba, jiġifieri minkejja il-COVID, però fuq social media xorta bqajna attivi sew. Aħna din madwar 200 ruħ li jsegwu l-Lazio Malta, tiskant dejjem tintaw ma' xi ħaġa ġdid ukoll. Jiġifieri minkejja li mhux tim ovvjament tradizzjonali li jżommu miegħu l-eluf kbar, però qegħdin grupp tajjeb kif jgħidu Taljani pochi ma buoni. Tajjeb wis, Robert. Le, il-pandemija naħseb li waqfet lil kulħadd. Aħna l-klabb għamil żmien twil magħluq. Ovvjament kif bdew jirraxxaw bil-mod l-affarijiet, anki għajna niltaqgħu regolarment bħala kumitat, konna niltaqgħu virtualment u l-laqgħat xorta baqgħu jsiru. Però ovvjament nies li kienu jmorru biex jaraw l-Arsenal ma kenniex, allura m'għandekx il-ġen tal-biljetti, issa donnu rġajna bdejna bir-rankatura kulħadd iċemper isma' għandi bżonn żewġ biljetti u tliet biljetti u 4 biljetti u tittara kif tagħmel il-miraklu tal-bambi meta tal-ħut u tal-ħobs u tagħmluha xi tliet darbiet. Le, għajna kombinazzjoni l-ġimgħa l-oħra bħala kumitat biex ħejjejna programm ta' attivitajiet tal-miliet għax issa tibda bil-mod taħseb x'se tagħmel x'ma tagħmel. U ovvjament u tiddiskuti daqsxejn il-klabb qed jiftaħ, ovvjament, il-klabb jiddependi ħafna mill-performances tal-Arsenal. Ġifieri l-ewwel logħba konna mhux ħażin, it-tieni logħba so and so u ma' Chelsea konna inqas, però ovvjament meta tim jibda jipperformi u tibda tara l-affarijiet sejrin tajjeb jibdew jersqu iktar nies. Jien nħeġġeġ lis-supporters kemm tal-Arsenal, kemm tal-Lazio, kemm tat-Tottenham li jgħinu lill-klabs tagħhom billi jħallsu l-miżata għax aħna ma ngħixu u billi jattendu l-logħb għaliex aħna bħala klabs żgħar aħna women our bar u kollox. Jiġifieri hemm nies apposta fil-kumitat li jmorru l-eksija qabel biex inatfu, biex jarmaw il-bar, alla ħadd ma jkunux dawn in-nies. Kieku inutli tagħmel l-air conditions u tagħmel il-projectors u 4 televisions, ma jiswa xejn. Ma jiswa xejn. Mark, min-naħa tiegħek jiena naf ukoll li inti involut fil-Malta Veterans Association li torganizza wkoll il-kampjonat tal-veterani għal daqstant nixtieq li intik naqra spazju wkoll biex ittina l-aħħar aħbarijiet rigward dan il-kampjonat li wkoll aħna bħala l-Kamra Sportiva inkopru wkoll b'mod regolari. Eżatt, fil-fatt l-għonet nixtieq nirringrazzjak minn qalbi għaliex inti wieħed minn dawk li tajna ħafna u aħna mingħajr il-ġurnalisti li rapportaw il-sport u l-futbol lokali żgur li maħna xejn. Nirringrazzjak minn qalbi f'isem il-Kumitat tal-Veterans Malta Football Association. L-għonet għal min ma jafx il-Veterans Malta Football Association hija assoċjazzjoni taħt l-auspiċ tal-MFA, full members tal-MFA,
Il-kampjonat tagħna wkoll huwa rikonoxxut mill-MFA u nirringrazzja l-MFA wkoll tal-għajnuna li tuna aħna twaqqafna b'żewġ skopijiet prinċipali, introduzzjoni żgħira se nagħmellek mhux se nħoddlok ħafna ħin. Waħda biex nagħtu ċans lill-plejers li jagħmlu l-futbol Malti, li taw ħafna lill-futbol Malti, imma llum forsi m'għadhomx f'kundizzjoni jew livell jew età li jibqgħu jilagħbu fil-Premier League, First Division, eċetera, intuhom ċans jibqgħu jilagħbu. Għaliex aħna nħossu li huma taw lill-futbol Malti u aħna rridu ntuhom palk biex ikomplu jieħdu gost jilagħbu l-logħba u jferħu l-mielab kontrihom il-miġi jarhom, eċetera, eċetera. U naħdmu wkoll aħna Antonello biex insaħħu l-istorja tal-futbol Malti, mhux biex nilagħbu fil-ground, imma nagħtu promotion l-istorja tal-futbol Malti. Naraw xi ħaġa importanti ħafna fil-fatt fil-pandemija meta kollox kien wieqef għamilna temp ta' xhur kull ġimgħa konna nistidru membri in-nies li jkunu fuq Facebook biex jivvotaw għall-aħjar goalkeeper, l-aħjar left back, l-aħjar full back. Sibna players minn kull era tal-futbol Malti magħżula minn panel indipendenti minna u n-nies kienu jivvotawhom. Jiġifieri nieħdu ħafna inizjattivi biex nippromotjaw il-futbol, l-istorja tal-futbol Malti wkoll. Il-kampjonat tagħna huwa ovvjament għal players veterani u li ma jkunx għadhom jilagħbu fil-lob kompetittiv tal-MFA. Se jkollna 9 timijiet dal-istaġun, il-kampjonat se jibda fis-7 ta' Ottubru. Tamijajt il-kampjonat li għadda minkejja il-diffikultajiet kollha li kellna minħabba l-pandemija xorta wassalnieh sal-aħħar u ġie deċiż fl-aħħar logħba. L-aħħar match day kien hemm żewġ logħbiet, ġifieri 4 timijiet, 3 minnhom għadhom biċ-ċans jirbħu l-kampjonat. Ġifieri tmiem iktar eċitenti minn daqshekk diffiċli jkollok. Dal-istaġun se jkollna 9 timijiet, hemm timijiet ġodda. Hamru Spartans kienu hemm, selezzjoni tal-Malta Football Players Association, Luxor St Andrews, Birkirkara St Helens, Rabat, Pjata Hospers li huma ġodda, Valletta wkoll li huma ġodda, Zurriq Wolves li huma ġodda u Gżiro United li huma ġodda. Dawn huma kollha clubs ġodda, sfortunatament tlifna l-Għawdex għaliex kien qed ikun diffiċli wisq għalihom biex jilagħbu home away jiġu Malta l-lob dak it-tim tlifnih, però issa għandna timijiet ġodda oħra. U kampjonat sabiħ, Antonello, għaliex tara players jinnaf jiġuni f'moħħi Stefan Sultana, Brian Sajt, Carlo Mamo, Stephen Wellman, anki players barranin li labu Malta, għawna Gangorza, Hardwick, dawn huma fost il-ħafna players li għabu f'dan il-kampjonat. Il-kampjonat li jintlab ċertu kulħadd irid jirbaħ però xta u kampjonat ta' il-ħbieb u wara jispiċċa kulħadd forsi jieħu xi ħaġa flimkien u jitkellem fuq il-logħba li jkun għadu kif lab. Referis ovvjament mibgħuta mill-MFA bil-First Aid Team, organizzat tajjeb ħafna, nilagħbu fil-ground ta' Ħattart u ta' Dorotej f'Ħażebbuġ u kif għadd fil-kampjonat jibda fis-7 ta' Ottubru. Nistennew li jkollna division waħda, żewġ rounds u nistennew li jkollna kampjonat eċitanti bħalma kien l-istaġun li għadda. Tajjeb wis, fl-aħħar u mhux l-inqas żewġ domandi biex nagħlqu biss kull ma se nitlobkom kunu konċisa x'il-ħin wasal biex jiskadi. Mela, l-ewwel domanda hija għalfejn id-dilettanti tal-futbol għandhom isegwu derbi illi it-tim li żommijaw inti jinsab involut fih nhar il-ħadd li ġej, jiġifieri Robert u Mark Arsenal Tottenham u Stephen Lazio Roma. Finalment, il-previżjoni sew tal-logħba tagħkom u jekk tridu tirriskjaw li tagħmlu l-previżjoni fuq il-logħba l-oħra feel-free to do so. Ħanibda b'Robert, imbagħad immur għal Steve u jalaq Mark. Steve kien jiddispjaċina ħabibti, imma hawnhekk ġabu frukna, jena bil-sena season ticket holder ta' Roma, ġibiri. Kol t-prova ma' kajtiex, imma. Sużana, ħabib. Mela taqblu fuq xi ħaġa inti. Naqblu fuq ħabib kbar aħna minn kera ħalita. Imma din veru. Ismani, jena fuq il-logħba tal-ħadd li ġej. Nishtiq ngħid li l-Arsenal kapat jirfu, però għandi dubi kbar. Jiena nemmen illi jekk nieħdu draw, nemmen li nkunu morna tajjeb. Kemm aħna u naħseb anke Tottenham. Jiġifieri inħoss l-itnejn li aħna qegħdin fl-istess ilma. Alla volja biex inkun onest miegħek, it-Tottenham kontra Chelsea fl-ewwel ħaf impressjonawna ħafna. Però donna dak it-tim lab nofs il-logħba daħal u ma reġax ħareġ. U
U U għalfejn taħseb għad-darbi ta' Ruma, jiena nemmen jiddispjaċi mistif li Roma jirfu din id-darba. għalfejn taħseb li Xejn, għandhom xejn. għalfejn taħseb li għandhom isegwu Arsenal Tottenham, Robert. Xmani, Arsenal Tottenham, kemm għal supporter tal-Arsenal, kemm għal supporter tal-Tottenham, hija il-logħba tal-istaġun. Ismani, ix lilna l-Malti, jiena meta darba semmejta ma' rappreżentanti tal-Arsenal ġewwa Malta u għettilhom isma' aħjar jieħduh iċ-Chelsea li tagħmel li jieħduh il-Manchester United għal id-diviġnu. Għalli ma tax li ċ-Chelsea huwa tim ta' Londra, għalli aħjar jieħduh Glasgow Rangers mill-li jieħdu il-Chelsea. Għax hekk hija r-rivalità bej. Mbagħad Arsenal hija rivalità antika u rivalità kbira, antika ħafna. Bdiet tortakom Robert imma ħalli. ekku. Kapitlu ieħor. Kapitlu ieħor. Però fimni għal supporters ta' Tottenham u Arsenal ovvju għalfejn għandek tara kif qed jgħid Robert hija darbi ta' North London, il-bragging rights jibqgħu jajru l-tim li jħor sal-logħba li jkun imiss min jirbaħa, però għal neutrali naħseb għandhom jaraw għaliex dejjem tkun logħba miftuħa u ara kemm għadna affarijiet fuq żewġ timijiet. Fid-darbi kollox flies out of the window, irrilevanti, il-forma hija irrilevanti, ir-riżultati li ġej minnhom huma kollha rilevanti u hija logħba hija mnimal għalih u jintessa kollox m'hemmx rekords għax ġej minn telfa u ġej minn rebħa u hija logħba li fija jista' jiġri kollox. Jiena naqra skaramantiku fuq ir-riżultat, ħanajdek jiskurjaw it-tnejn u nieqaf hemm mhux skaramantiku biex nagħmel il-previżjoni, imma naħseb jiskurjaw iż-żewġ timijiet. Stephen, fidek biex tagħlaq. Iva. Le, ovvjament, naħseb bħalma Arsenal Tottenham huwa probabbilment l-isbaħ derbi ġewwa Renju Unit, m'hemmx dubju li Lazio Roma huwa bla dubju l-isbaħ derbi ġewwa l-Italja u wieħed mill-aqwa xar derbis u akkaniti fid-dinja. Rivalità storika wkoll, jiġifieri hemm storja twila kif żewġ timijiet ġew fundati, jiġifieri Lazio dejjem kienu l-eqdem tim tal-kapitali mill-1900, ir-Roma ġew iffurmati fin-1927 bl-amalgamazzjoni ta' numru ta' clubs li kien hemm u l-Lazio qatt ma rridu jingħaqdu magħhom. Ma ninsewx l-istorja tgħid li ir-reġim faxxista li tjaqgħet it-timijiet kollha ta' Ruma f'tim wieħed, il-Lazio dejjem ma jridux jingħaqdu, jridu jibqgħu waħedhom u hemmhekk imbagħad bdiet ir-rivalità antika, rivalità anki soċjali biex ngħidu kollox, rivalità ta' ċertu żoni wkoll tal-kapitali. Il-Lazio huwa it-tim tan-naħa ta' fuq ta' Ruma, it-tim hekk imsejjaħ tal-Puliti forsi, ir-Roma huwa aktar tim ta' naħa t'isfel tal-kapitali tal-Popolin. Rivalità kbira jgħixuha s-sena sieħa kif qal Mark min isegwi l-ambjent Ruman, jiġifieri hemm visibilju radios iddedikati għaż żewġ timijiet 24 hours a day. Ġifieri n-nies huma fanatiċi. Xi kultant inqabbilha jien mal-fanatiżmu politiku ta' Malta. Stephen, ma nistax ma ngħidix, imma xi ħaġa li forsi ftit jafu, wieħed minn dawn l-istazzjonijiet kont qed tisma' stazzjon tal-Lazio kien tgħidlix li ma wieħed għaliex ma nafx. Hemm tlieta żgur. Ma nafx dan partikolari li ma kien, però kien tal-Lazio kompetizzjoni biex in-nies jifhmu sa fejn jaslu. Kompetizzjoni bil-lejl biex jimlew il-ħin tas-sijat ta' bil-lejl ovvjament li xi ħadd tiċempel ikanta kanzunetta famuża imma jibdilha l-kliem biex iġiba kontra Roma jew favur il-Lazio. Kanzunetti Italjani klassiċi, kanzunetti kbar, u jirbaħ min jagħmel l-aħjar diska dak il-mużika ma bl-kliem kontra Roma jew favur il-Lazio. Le, ġifieri anki fuq YouTube issib kemm trid, ġifieri hija rivalità kbira, rivalità li taf tkun feroċi, taf tkun anke bejn membri tal-istess familja u jaħwa. Imma fl-aħħar mill-aħħar l-importanti wkoll li once li tispiċċa l-logħba ma jinqalax l-inkwiet min xi erba' bbat li jmorru bis-semmek biex jiġġieldu. Bħala pronostiku jiena żardanejt li iktar hemm ċans nittama li tal-inqas il-Lazio ma jitilfux. Nikkuntent anki Pedro. Ovvjament ix-xewqa hija rebħa, kieku jiskurja Pedro quddiem Mourinho nkunu iktar kuntenti. Bħala tpattija tal-li ma rridux
ma rridux fit-tim. Motivazzjoni. Pedro kiser tal-inqas 40 sena mill-aħħar plejer li ċaqlaq bejn żewġ klabs, jiġifieri ftit kienu dawk il-plejers li ċaqlqu bejn Lazio Roma. Fatt anki ta' rivalità qawwija bejn żewġ klabs. U Pedro wara naħseb l-aħħar Manfredonia kien jew u Di Mauro. Lura fil-bidu ta' snin design. Mhux direttament imma. Di Mauro ma niftakarx jekk kienx dirett jew le. Manfredonia żgur Manfredonia kien mal-Juventus. Imma ġifieri meta ċaqla Manfredonia jiena l-volja kont żgħir ħafna inqala kbir. Ta' Di Mauro insomma. Saħansitra jiġifieri niftakar anki meta ġie Liverani mal-Lazio u meta ġie anki Kandreva it-tnejn Rumani u meta kienu tfal kienu Romanisti, il-partitari Lazzjali ma tantx ħadu pjaċir bihom fil-bidu. U hemm stejjer ta' plejers oħra bħal Muzzi li kien mar Roma ma kien supporter tal-Lazio, Romagnoli li huwa supporter tal-Lazio kien jilgħab mar-Roma meta kienu żgħar. Imma ġifieri dawn huma każijiet pjuttost rari. Mela, biex nara. In-nies ngħidulhom min ma jridx jara l-Arsenal Tottenham jara Lazio Roma li naħseb jiena bħala atmosfera xorta tkun xi ftit aħjar minn żewġ televisions. Minn Tottenham Arsenal inkella television. Tajjeb wis, mela biex nara jiena wkoll pronostiċi tiegħi għal dawn iż-żewġ logħbiet. Mela, Arsenal Tottenham inklinat li ngħid 2, jiġifieri jirbħu Tottenham. Lazio Roma ma nafx il-għala qiegħed nara salib għax nemmen li il-Lazio kapaċi jqumu għall-okkażjoni. Biss nistennew naraw nhar il-ħadd li ġej. Grazzi lil Stephen Roberto Mark tal-li attendew għall-programm tal-lejla, grazzi wkoll tmur lill-sponsors tagħna li huma Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty. L-intervista tirritorna l-ġimgħa d-dieħla fl-istess ħin fejn din id-darba se nkunu qegħdin nitkellmu dwar l-esports, Formula 1 virtuali u il-kampjonat tal-V1 Malta Series li ser ikun organizzat bħas-soltu minn Velocity Esports Racing u minn ukoll nixtieq nisellmilhom li l-istaff kollu ta' Velocity. Finalment nfakrukom li dan il-programm ser jitla fuq l-istazzjon uffiċjali tagħna fuq YouTube minna ftit ieħor u wkoll ħajjoħ noħorġu ripetizzjoni tiegħu. Inkitbu fuq l-istazzjon tagħna fuq dik il-pjattaforma kif ukoll komplu segwu l-aħbarijiet u l-kontenut illi ser ikolna fuq din il-paġna ta' Facebook minn mindu xandarna il-programm tal-lejla. Sakemm nerġgħu niltaqgħu jiena Antonello Bella nirringrazzjakom tal-li segwejtu l-programm tal-lejla u nawguralkom il-lejl tajjeb. Saħħiet. L-intervista ġiet wasla lilkom minn Beauty Wisdom, Game Breaker u Lily's Health and Beauty.